Robert Tabela ta' garanzija li għall-linja tal-ajru nazzjonali m'hemmx triq oħra għajr illi titnaqqar. Tara kif waqt konferenza tal-aħbarijiet tul il-jum ta' tlieta, il-Prim Ministru konferma li l-Gvern se jissokta bi programm ta' ristrutturar fih dan l-Air Malta u li allura jfisser li se jkompli jkeċċi l-ħaddiema bil-pulit. Persuni li ilhom impjegati mal-linja tal-ajru għal snin twal spiċċaw sforzati jippakjaw u jitilqu xogħolhom wara li lura f'Jannar il-Ministru Clyde Caruana kien ħabbar li l-Gvern kien qed ineħħi nofs il-ħaddiema mill-Air Malta. Da minkejja li l-Gvern Laburista kien ta' l-impressjoni li l-linja tal-ajru kienet sejra tajjeb. Issa, Tabela qed jagħti garanzija li l-ħaddiema se jsibu l-bib miftuħ beraħ għal barra u li sa nofs Awwissu se jkunu qed jingħataw post fis-settur pubbliku għalkemm fil-verità der inċert jekk kienx qed jitkellem dwar l-impjegati tal-Air Malta jew għal perplessità ta' bosta tal-Ene Malta. Ħanibda billi nagħti serħan il-moħħ lil ħaddiema tal-Ene Malta għaliex f'dal aħħar jien bħal donnu tqajmu ċerta dubji minn kellu interessi qajjem dubji. Il-garanzija illi tal-Gvern fix-xhur li għaddew ta' serħan il-moħħ għall-impjieg tal-ħaddiema tal-Ene Malta tal-Air Malta għadha hemmhekk u ma nbidel xejn. Robert Tabela stqarr illi hemm ukoll eventwalità li ħaddiema li ma jaċċettawx li jmorru ma' settur pubbliku jażlu illi jirtiraw kmieni. Iżda nfasizza li l-unika soluzzjoni li qed joffrilhom il-Gvern huwa li jaħdmu miegħu fejn għal xi raġuni jerġa' jsemmi l-ħaddiema ta' kumpanija oħra. Il-garanzija li tal-Gvern hija ta' garanzija ta' impjieg fih dan strutturi tal-Gvern. Dik il-garanzija se tibqa' hemmhekk u ħadd ma se jisforza il xi ħaddiem tal-Air Malta illi imur fis-settur privat. Dik tibqa' għażla libera mbagħad naturalment. Madana kollu, il-Gvern ċertament mhux jindirizza n-nuqqas ta' ħaddiema f'dan is-settur b'dak li jissejjaħ brain drain mill-industrija tal-avjazzjoni lokali. Fatt li joħloq problemi għal dan is-settur f'pajjiżna, fatt li minflok qed jaħdem biex isolvi Robert Tabela xeħeta f'ħoġor l-industrija. Imma nemmen bi sħiħ illi hija l-industrija nnifisha li tittieħu l-lead biex it-training speċjalizzat ta' tiħi. Francesco Catania, Net News.